beda jinsema jidwi matriqat ġimmil ta' noti jaslu kulħadd baqa' skantat it-tfal bħal-imsaħra wara kollha imxew bħal-nem il-fringilla il-ġugar li nsew waslu ħdejn il-plazza bħal infetaħ bib u wara daqqa daħlu kollha mingħajr ħsieb kienu wkoll ġrali mhux dan id-daqqa fuq medja soċjali jisib dan l-isqaq għax kien min għalija nista' min irħsib neleb il-missija u nagħmel xi ftit ħbieb. Bil-profil saħħani jien waqajt għalih ftemna biex niltaqgħu f'post ħadd ma jaf bih. Ħassejt ftit stramba illi ma ngħid xejn l-ommi u l-bissieri għala dan għalfejn għalek jiftaħ qalbi ma' milli liħom fetħuli għajnejja ġseta kien l-iskop u biex jien nemminhom u ma' jieġew ftit passi warajja u ma tnej saħbew u rajt raġel rissa għarafni min jien għalli il-bintu edha qrib x'imkien ħarġu l-pulizija lilu arrestaw għax ommi u missieri kienu rrapportaw. Id-dettalji qisu ma tħaddux u żiedux mal-lista lil min ma tafux id-daqqa tal-fibra ma seraqx islim ta' din il-familja ħin kien it-tmiem. Grazzi.